Aħna l-insara ma nistgħux ma niddefendux il-kultura tal-ħajja. Ħalli nkun ċar, aħna l-insara ma nistgħux naċċettaw li jkun hemm għażla bejn tarbija u oħra. Aħna ma naċċettawx bħala kriterju ta' dritt fondamentali li msejjaħ dritt li tagħżel jekk tarbija fil-ġuf għandix tinqatel jew le. Aħna wkoll ma nistgħux naċċettaw l-għażla bejn liema pazjent terminali għandu jgħix jew imut. Għax aħna nemmnu li s-saltna tal-ħajja tfisser lil mulej u sit il-ħajja. Li hu iġib il-nies fid-dinja permezz tal-imħabba tal-missieru tal-om u jwassalhom lil hemm id-dinja bil-mewt meta jsejjaħu. Għalhekk aħna nikkundannaw kull qtil, mod speċjali l-qtil tal-innoċenti. Fil-bidu tal-ħajja, matul il-ħajja u fit-tmiem tal-ħajja. Is-saltna tal-mulejja saltna tal-ħajja. Aħna rridu ngħixuha l-ħajja, mhux neqirduha. Aħna rridu niddefenduha l-ħajja, mhux nippretendu li hemm dritt li toqtol, mod speċjali dritt li toqtol lill-innoċenti.